Il-Konsorzju Electrogas responsabbli mill-impjant tal-gas f'Delli Mara kiseb il-finanzjament kollu meħtieġ bilan li jlesti dan il-proġett skont il-kuntratti firmat mal-Eni Malta. Fis-stqarrija l-Konsorzju qal li l-finanzjament tal-proġett huwa provdut minn self lokali u internazzjonali. L-istruttura finanzjarja hija bbażata fuq ftehim li jassigura s-sigurtà tal-provvista, magħruf bħala Security of Supply Agreement. Skont dan il-ftehim il-Gvern ikollu dritt li jintervjeni f'ċirkostanzi speċifiċi biex jassigura l-provvista tal-elettriku u l-gass għal Malta. Dan it-tip ta' ftehim kien fis-sejħa l-offerti oriġinali. Il-Gvern qed f'diskussjonijiet bilan li jkollu wkoll approvazzjoni min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea u mistenni li l-Kummissjoni Ewropea tikkonferma li l-ftehim jissodisfa l-kriterji tagħha u li ma tikkonsidrax bħala għajnuna mill-Istat. Għalkemm it-talba tal-Gvern għall-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea hija meqjusa bħala pass favur il-prudenza. Sakemm jingħalaq dan il-proċess, il-Gvern għamel garanzija bankarja bilan il-proġett tal-impjant tal-gass jibqa' għaddej skont kif ippjanat. Il-Gvern iddeskriva din il-garanzija bħala waħda fl-interess nazzjonali u ta' din il-garanzija Electrogas trid tħallas tariffi lill-Gvern. Il-Gvern fakkar kif dan il-proġett huwa meħtieġ biex il-familji jkomplu igawdu minn prezzijiet tal-elettriku orħos u arja aktar nadifa. Sostna li l-attakk fuq dan il-pass mill-Partit Nazzjonalista juri li għadu kontra il-proġett. Il-Gvern temm jgħid li l-proġett mixi tajjeb u qed jikkontribwixxi għal bidla pożittiva fil-qasam ta' l-enerġija u l-kompetittività.